Quddiem provi ċari ta' ksur ta' etika, il-Partit Nazzjonalista qed jisħaq li l-Segretarju Parlamentari Franco Merċiqa qed jibqa' jiċħad is-sewwa magħruf u jipprattika ta' tabib. Anzi, għal minn hekk, issa ma jridx jikkummenta. Huwa vera li qed tagħmel interventi tal-laser u tal-kataretti? M'għandix inżid mut l-bieraħ hija. M'għandek maqra tiġi gazzetta? Dawn kienu l-kummenti li tal dan l-istazzjoni s-Segretarju Parlamentari Franco Merċiqa wara l-filmati u r-rapporti li deru fit-tmiem il-ġimgħa. Quddiem dawn il-provi il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija sostna li l-Prim Ministru gideb dwar il-waiver li tal il-Merċiqa għaliex mhux veru li hu biss jaf jagħmel ċertu interventi u għalhekk Joseph Muscat għandu jagħti spjegazzjoni. Aħna staqsejna wkoll dwar dan lil Franco Merċiqa u s-Segretarju Parlamentari qalilna li mhux affarina jekk fl-aħħar 24 siegħa kien hemm xi kuntatt miegħu min-naħa tal-Prim Ministru. Avviċinak il-Prim Ministru minn dakinhar hawnhekk fuq dan il-każ. Dak huwa affarijiet bejnietna, x'affarijiet tagħkom. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija tkellem dwar dan il-każ li kompla jiżvolġi fl-aħħar sigħat. Tal-operazzjonijiet li qed jagħmel fil-privat Merċiqa qed jaqla 3600 euro, meta suppost issa qed iservi lil pajjiż fil-kariga ta' Segretarju Parlamentari. L-istqarrija tfakkar li Franco Merċiqa qed jagħmel dan bl-approvazzjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat. F'nofs ta' nar, Merċiqa qed idawwar 3600 euro, jew aħjar 800 euro fis-siegħa. Quddiem dan il-ksur sfaċċat tal-kodiċi tal-etika, il-Gvern Laburista qed jibqa' jiddefendi l-aġir ta' Franco Merċiqa u l-Prim Ministru waqaf il-muta. Il-Partit Nazzjonalista fl-istqarrija tiegħu sostna li l-poplu jeħtieġlu spjegazzjoni dwar dak li qed jagħmel Merċiqa meta dawn huma operazzjonijiet li jista' jagħmilhom ħadd ieħor. Operazzjonijiet li skont dak li żvelat il-Gazzetta The Sunday Times of Malta qed isiru anke fost il-ġimgħa. Dan hu eżempju ieħor ta' ipokrazija politika ittemm tgħid l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant Franco Merċiqa qed jibqa' jinsisti l-pożizzjoni tiegħu li jagħmel l-operazzjonijiet tal-għajnejn u fit-tweġiba tiegħu sostna li jrid li jingħata ċans sa' Settembru biex ilesti x-xogħol li għandu.